Id-deputat Nazzjonalista u eks-kandidata t-tmexxija Nazzjonalista Chris Said iddedika l-ħin li ngħata fuq l-istazzjon Nazzjonalista biex jattakka t-tmexxija ta' Adrian Delia. Said, li kienu wieħed mid-deputati mmarkati mid-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi bħala eroj blu li sejħu lil Delia biex iwarrab minn kap tal-Partit, beda biex jattakka t-tmexxija ta' Delia billi fakru li taħt Simon Busuttil il-Partit Nazzjonalista ma tilifx It-Tielet Siġġu kif ġralu fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'Mejju li għadda. Dan minkejja li f'din l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista tilef bl-istess marġini li tilef l-elezzjoni ġenerali tal-2013. U poġġejna target li aħna ridna niġu 3-3 nintellaw it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Id-deputat Awċi li kien ukoll segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kompla jitkellem dwar l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali u f'botta diretta lejn it-tmexxija attwali fakkar kif Simon Busuttil ma kienx tilef il-maġġoranza tal-Kunsill Lokali tal-Mosta ta' San Pawl il-Baħar u ta' s-Siġġiewi. Dan bil-kontra ta' dak li għamlet it-tmexxija ta' Adrian Delia u li fl-elezzjonijiet ta' Mejju li għadda tilfet kunsilli li sa ftit snin ilu kienu meqjusa bħala fortizzi nazzjonalisti. Imma rnexxielna wkoll dakinhar illi nirbħu l-Mosta u San Pawl il-Baħar li kbar żewġ lokalitajiet u ma nħallu li l-Labor jirbħilna l-ebda lokalità fejn kellna maġġoranza. Hawnhekk Said ringrazzja lil numru ta' esponenti oħra ta' Simon Busuttil li twarbu mill-fazzjoni tal-kap Nazzjonalista Adrian Delia. Irnexxielna ma' Simon ma' żewġ viċi kapijiet dak iż-żmien Mario u Beppe u l-uffiċjali l-oħra għadu kemm kien hawn u l-uffiċjali l-oħra li naslu għal ċertu tragwardi. Fl-intervista ta' ftit minuti, Said semma s-sitwazzjoni finanzjarja mwera li kellu u qatt għandu il-Partit Nazzjonalista biex iwieġeb li tmexxija ta' Delia li akkużathom li żidu d-dejn għal 34 miljun euro. Kellek ukoll il-problema finanzjarja illi kienet challenge enormi. Fil-fatt kien taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil li l-Partit Nazzjonalista sfida l-liġi tal-finanzjament tal-partiti u ħareġ bl-iskema ta' ċeduli. Skema li ftit tal-jimilu reġgħet kienet taħt il-lenti tal-ġurnalisti wara li l-ġurnal Malta Today żvela li l-Partit Nazzjonalista ma kienx irnexxielu jwarrab il-pagamenti dovuti lejn dawk li selfu l-flus lill-Partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.